Biex jipprova jġiba żewġ id-deputat nazzjonalista Tony Bezzina kien kreattiv ħafna meta ġie biex japplika l-villa fuq Arto DZ, dan żvelatu l-Gazzetta Kulħadd filwaqt li mkejjen marfa sew dwar il-proċess tal-ippjanar qalu li din għandha xamma frodolenti. Sabiex l-applikazzjoni ta' Bezzina setet tkun valida skont il-politika tal-awtorità tal-ippjanar, l-applikant rid jipprova li xi darba fuq il-post kien hemm residenza ta' 100 metru kwadru. Skont sorsi tal-Kulħadd dak li kien kwartieri tas-soldati fi żmien l-Ingliżi ma kienx jaqqat il-100 metru kwadru, iżda fil-pjanta sottomessa Bezzina irnexxielu jaqadhom. Bezzina fil-pjanta ħoloq kamra ta' 31 metru kwadru, iżda meta analizzati r-ritratti tal-1957 u l-1967 jidher biċ-ċar li din ma kienitx hemm. Mill-analiżi joħroġ li l-kmamar li kien hemm ma kinux jaqdu l-100 metru kwadru iżda 88 metru kwadru. Kien għalhekk li Bezzina ħass il-ħtieġa li jżid kamra ta' 31 metru kwadru imma li fir-ritratt ma tidirx lanqas traċċa tagħha. Kompla kien innotat kif fil-waqt li dwar l-ewwel 3 kmamar Bezzina daħal f'dettalli ma bħalu fil-preżentazzjoni tiegħu li l-awtorità tal-ippjanar fuq ir-raba' u l-ħames waħda, jiġifieri dik li waslet għat-total tal-100 metru kwadru, ma qal xejn, prova oħra ta' kemm din ma kienx teżisti. Perita esperjenza li jen fl-analiżi tal-Gazzetta Kulħadd fisser kif li kieku Bezzina ma nqabadx xurtira l-applikazzjoni, l-awtorità tal-ippjanar se tiġi mqarqab dan kollu. Il-perit jiddeskrivi dan l-attentat billi jgħid li l-intenzjonijiet kienu ċari. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iddefenda lil Bezzina u qal li kollox kien regolari u skont il-liġi. Intant, anke kieku kollox kien regolari, jidher li Bezzina xorta kien ser jaffaċċja problemi oħra għax il-qerda ambjentali li rrid jagħmel deret inaċċettabbli mill-ewwel. Bl-Awtorità Maltija l-Ambjent u r-Riżorsi tajt li l-approvazzjoni tal-applikazzjoni toħloq preċedent mhux mixtieq, filwaqt li din l-art ħelwa innutat li l-applikazzjoni kienet qarrieqa.